Saret l-awtopsja fuq Stephen Manjon li miet aktar kmieni din il-ġimgħa u l-każ tiegħu spiċċa balun politiku mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista, tant li l-familja tiegħu ħarġet tappella biex ħadd ma juża dan il-każ biex jikseb vantaġġ politiku. Stephen Manjon ta' 55 sena miet traġikament fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei wara li rrikorra f'dan id-dipartiment minħabba uġigħ f'sidru. Report fi Times of Malta is-Sibt qal li l-awtopsja konkludiet li Manjon miet minħabba dik li tissejjaħ cardiac tamponade u aortic dissection u mhux attakk tal-qalb kif kien oriġinarjament maħsub. Cardiac tamponade tirriżulta minn kompressjoni fuq il-qalb minħabba akkumulazzjoni ta' likwidu li jilimita l-ammont ta' demm li l-qalb tista' tippompja, b'riżultat li l-ġisem jara nuqqas ta' demm u ossiġnu. Minnaħa l-oħra, aortic dissection hija kundizzjoni serja li tara tiċrita f'wieħed mis-saffi ta' ġewwa tal-arterja prinċipali tal-ġisem. Intant ir-rapport ta' Times innota kif is-Sibt filgħodu numru ta' xhieda marru fl-ansa tal-Pulizija ta' Taslima biex jagħtu x-xhieda tagħhom bħala parti mill-inkjesta maġisterjali li għaddejja dwar il-każ. Brabta ma' dan il-każ ukoll infetħet inkjesta indipendenti li se tagħmel skrutinju fuq il-proċess ta' kura. Sorsi li tkellmu ma' Times qalu li minkejja li rapporti fil-medja indikaw li Manjon intalab imur Mater Dei bil-karozza privata tiegħu miċ-ċentru tas-saħħa tal-Florjana, filmat minn kameras tas-sigurtà juru b'mod ċar li Manjon ittieħed l-isptar b'karozza misjuqa minn ħabib tiegħu. It-Times hija informata wkoll li Manjon kien ilu jħossu ma jiflax minn filgħodu u mar iċ-ċentru tas-saħħa filgħaxija. Huwa miet dakinhar stess filgħaxija fl-emerġenza wara li kien ilu jistenna fid-dipartiment għal madwar nofsija. Fuq iċ-ċertifikat tal-mewt tiegħu hemm miktub kif ir-raġel kien isofri minn marda f'qalbu u anke minn pressjoni fid-demm għal żmien twil li kienet titfa' pressjoni fuq in-naħa tax-xelluk ta' qalbu. Il-mewt ta' Manjon spiċċa daqstant fil-beraħ minħabba kitbiet fuq il-midja soċjali li allegaw ħin twil ta' stennija fl-emerġenza. Minn tal-inqas waħda minn dawn l-allegazzjonijiet qed tiġi investigata mill-Pulizija. Fil-fatt, it-Times irrapportat kif fil-grupp ta' Facebook il-Kotra profil bl-isem ta' Manuel De Bono qal li ra lil Manjon jidħol l-emerġenza buġieħ f'sidru fejn ġie mitlub jistenna. Sorsi viċin l-investigazzjoni qalu li dan il-profil x'aktarx tħassar u l-investigaturi jemmnu li l-messaġġ inkiteb minn profil fals. Għaldaqstant is-Cybercrime Unit tal-Pulizija qed investiga dan u profili oħra bħal ta' De Bono.